Permess ta' filmat li ġie xxerjat fuq X, il-President tal-Ukrajna Volodymyr Zelensky qal li s-summit ta' Peace Formula li sar fi Gżejjer Maltin u li laqa ma' 66 pajjiż minn madwar id-dinja kollha kienet ta' importanza kbira. Mod speċjali huwa ringrazzja l-President tal-Parlament Ewropew u MP nazzjonalista Roberta Metsola tax-xogħol imprezzabbli tagħha fl-Unjoni Ewropea favur il-paċi u d-demokrazija fost il-pajjiżi kollha madwar id-dinja. Fl-aħħar xhur għal diversi drabi Metsola żaret propju l-Ukrajna u saħansitra indirizzat il-Parlament Ukren. Messaġġi ta' tama u fiduċja li l-missjoni ewlenija hi sabiex minn ġdid fil-kontinent Ewropew ikollna l-paċi u l-libertà, is-serħan il-moħħ u s-serenità. Roberta Metsola appellat u insistiet sabiex verament ikun hemm tisħif fil-kooperazzjoni bejn l-Ukrajna u l-Parlament Ewropew biex ir-relazzjoni ta' dawn iż-żewġ partijiet tkompli tissaħħa. Is-sena l-oħra Zelensky kien poġġa fuq il-mejda 10 punti bi pjana l-paċi madwar id-dinja kollha sabiex ikunu diskussi diversi viżjonijiet u mezz għal pass il-qudiem. Għadan is-summit ir-Russja ma ġietx mistiedna biex tipparteċipa fid-daw tal-ġlied li għaddej. Filwaqt li ċ-Ċina għażlet li ma tattendix. Summit li jiddiskuta 5 punti: is-sigurtà nukleari, tal-enerġija u tal-ikel, il-ħelsien ta' ħabsin tal-gwerra u r-restorazzjoni tal-integrità tat-territorju Ukren.